Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! La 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 la. Mi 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 mi. La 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 minnaw. Hello tfal kif intom? Sibtuni qed nipprattika għal-lezzjoni tal-kant. Kemm inħobb inkanta. Il-mama tgħidli li għandi talent u għalhekk tibatni nitgħallem biex inkompli nsir aħjar bl-għajnuna tal-allima tiegħi. Isma' tafu x'inhu talent? Talent huwa xi ħaġa speċjali illi taf tagħmel inti, tista' tkun tkanta, tisfen, tiġri, issajjar, tpinġi. Hemm ħafna u ħafna iżjed, kulħadd għandu talent, anki jekk għadu ma skoprihx. Illum, Zizu sħaba qed iħejju għall-wirja tat-talenti fir-razzett. Kulħadd qed jgħin b'xi mod min iġib is-siġġijiet u min qed ilest il-mikrofonu. Zizi qed tgħidilhom, lesti ħbieb, ejjew naraw x'talenti għandna. Tibda baba, it-talent tagħha l-issajjar. Wow, baba taf issajjar ħafna. Ara kemm qed ileqqu dawn il-galettini. Issa jmiss lil Kika. Kika għandha romblu f'idejha. Tgħid x'ser turihom. Kika tiftħu bil-mod. U wara kemm sabiħa l-pittura tagħha. It-talent ta' Kika u l-arti. Issa wasal il-ħin ta' Nunu. Nunu qed idoqqilhom kanzunetta ħelwa li kitabu stess. Kemm qed jieħdu pjaċir Zizu u sħaba igawdu t-talenti ta' xulxin. U issa tetu. It-talent tiegħu u l-isport. Jiġri, jolli l-ballun u jibbilanċjaħ fuq rasu. Ara kemm hu bravu, kollha bravi. U issa se jdoqqu diska kollha flimkien. Ejja nagħmlu daqsxejn storbju, ejja nagħmlu naqra ħoss, ejja nimlew ir-razzett kollu bl-istorbju u bil-ħoss. Kika doqli jitrumbetta, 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 Kika doqli jitrumbetta u Zizi tamborli. Tetu doqli ċirimella, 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 tetu doqli ċirimella u Zizi tamborli. L-istrumenti nħobbu ndoqqu biex nimlew kwammaw bil-ħoss, mużika mal-banda ndoqqu mal-orkestra rrid indoq. Baba doqli l-klarinett, il-klarinett, il-klarinett, baba doqli l-klarinett u Zizi il-vjolin. Nunu doqli il-kitarra, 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 Nunu doqli il-kitarra u Zizi il-vjolin. L-istrumenti nħobbu ndoqqu biex nimlew kwammaw bil-ħoss, mużika mal-banda ndoqqu mal-orkestra rrid indoq. Nirreċta. Inkanta. Nisfen. Impenġi. Indoq instrument. Kulħadd fid-dinja għandu talent speċjali. It-talent huwa bħal teżor moħbi ġewwa fina. F'din il-kaxxa tat-teżor hemm ħafna talenti. Dan il-mikrofonu jirrappreżenta it-talent tal-kant. Din il-midalja hija għat-talent tal-isport. U dan il-kappell huwa għat-talent tat-tisjir bħal ta' baba. M'hemmx talent aħjar minn ieħor, it-talenti huma kollha sbieħ ħafna. L-importanti huwa li niskopru it-teżor tagħna u ngawduh. Ejjew tfal, inġabru ftit. Ħansiru nafu ftit aktar lil xulxin. Ejja nagħmlu nisimgħu
affarijiet. Ejja b'law nisimgħu ftit, għankantaw il-kol flimkien. Għajdi naqra inspirit, u jien ngħidlek ftit fil-jien. Jiena tetu ftit nebbix, tarġa żgur ma naraħiex. Jiena kika nistħi ftit, bl-arti ngħid li rrid. Ejja b'law nisimgħu ftit, għankantaw il-kol flimkien. Għajdi naqra inspirit, u jien ngħidlek ftit fil-jien. Jiena baba ma jkun qatt li m'hemm xikel għal kulħadd. Jiena nunu daxin kwiet, naf ħafna għanjiet. Ejja b'law nisimgħu ftit, għankantaw il-kol flimkien. Għajdi naqra inspirit, u jien ngħidlek ftit fil-jien. Jiena żiżi ngħix frazzett, għandi rota miżbiħlet. Issa għatlek jien min jien, inkantaw flimkien. Ejja b'law nisimgħu ftit, għankantaw il-kol flimkien. Għajdi naqra inspirit, u jien ngħidlek ftit fil-jien. La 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 la. Mi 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 mi. La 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 ħankompli niprattika daqsxejn kant jiena ftakru dejjem. U x'inhu t-talent tiegħek qis li tipprattikah. U dejjem tkun gburi bli kapaċi tagħmel. U tajjeb ukoll li dejjem tiċċelebra it-talenti ta' sħabek ukoll. Narawkom għall-avventura li jmiss. Ciao, ciao. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna